Il-qorti ddikjarat li Ebner Aquilina bħalissa mhuwiex f'qagħda li għaddi ġuri. Ebner Aquilina huwa suspettat ewlieni fil-qtil ta' Paulina Marija Demska, Pollakka ta' 29 sena li nstabet maqtula fi ġnien f'Taslima fil-bidu tas-sena. Din id-deċiżjoni mill-qorti ttieħdet wara rapport minn tim ta' psikjatri li kien magħmul minn Anthony Dimek, Anton Grek u George De Bono. Fil-qorti ħareġ li l-psikjatri tkellmu mal-akkużat f'ħames okkażjonijiet separati u l-konklużjonijiet tagħhom kienu bbażati fuq il-fatt li Ebner Aquilina kien qed jesperjenza dellużjonijiet u emozzjonijiet fl-inġiba tiegħu, minn barra dan kien influwenzat mill-abbuż mid-droga u sustanzi. Il-qorti ddeċidiet li Ebner Aquilina kien fi stat ta' ġenn. Għaldaqstant il-każ intbagħat quddiem l-Avukat Ġenerali sabiex jiddeċiedi jekk isirx ġurin. Jiġifieri ġuri fuq il-bażi li l-akkużat ikun fi stat ta' ġenn jew jibqax għaddej il-każ bil-kwistjoni tal-istat ta' ġenn tkun deċiża mal-bqija tal-każ.